min għax profeta u min għax iħossu superjuri. Iktar nies minn ħdan il-Partit Nazzjonalista ħarġu jitfgħu fuq il-poplu it-telf elettorali. Salvo Mallija li fl-elezzjoni ġab ftit għexieren ta' voti, ikkummenta ma' The Malta Independent li l-profeta ma jkunx milquh f'daru. Mallija ġab 76 vot fuq it-12 distrett u 39 vot fuq it-tieni distrett. Mal-gazzetta li fil-kampanja elettorali servit ta' spalla għal Partit Nazzjonalista, Mallija qal li ħafna nies fil-Partit Laburista u l-Partit Nazzjonalista ma joġobhomx għax jgħidha kif inhi. Nitkellem kif inħoss u hemm nazzjonalisti wkoll li ma toġobhomx, imma l-verità tweġġa, qal Salvo Mallija. Mallija qal li din hija problema madwar id-dinja. Ikkummenta b'mod simili wkoll ieħor minn ta' ġewwa mal-Partit Nazzjonalista. Meta kien qed jitkellem dwar it-telfa tal-Partit Nazzjonalista, Andrew Borg Cardona qal li mhix kwistjoni jekk hux tort ta' Simon jew tort ta' Beppe. Waħħal fil-poplu u qal li qed iħossu stranġier f'pajjiżu stess. Finalment temm jgħid li ma jista' jagħmel xejn. Biex iktar l-isfel fid-diskussjoni tenna li hu iħossu superjuri. I am superior to these shits, kiteb dak li qal li n-nazzjonalisti għandhom DNA differenti. Dawn ma kinux l-uniku żewġ esponenti li jitkellmu f'isem il-Partit Nazzjonalista u li tefgħu it-tort tat-telfa li ġarrab il-Partit Nazzjonalista fuq il-poplu.